Wara żmien twil ta' abbandun dak li qabel kien ċimiterju iżda llum iservi parti mit-tsuntir issa nbeda jiġi restawrat. Xogħol li qed isir fuq barra tal-Bażilika ta' San Paw fir-Rabat li se jagħti ħajja ġdida lil dan il-wirs storiku li jmur lura snin sħaħ. Ix-xogħol magħmul fl-modi kien sar biħsib kbir kif fost l-oħrajn mill-istudju li sar instab kif it-tsuntir jaqgħad il-van tar-Rabat mal-punent tal-istess lokalità permezz tal-mod kif kienu issawru l-entraturi, simbolu ta' twemmin Kattoliku tal-bidu u tmiem. Net News kellem mal-Arċipriet Father Joe Mizzi fejn spjegalna li dan il-proġett importanti ferm kif jintuża mhux biss mir-rabtin iżda wkoll mit-turisti. Rridna nerġgħu nagħtu l-ħajja lil dan il-post biex ma jkunx jidher post li ħanietek abbandonat, imma nagħtu ħajja ġdida biex kemm storikament nerġgħu nqajmu dak li huwa storja tiegħu u kemm daw it-turisti li jiġu għall-lokal, in-nies tal-lokal, ir-residenti hawnhekk li jixirqilhom post anke sabiħ restawrat u anke turisti jerġgħu jaraw dik l-istorja vera kif pereżempju tara l-iskultura tal-alloġġ. Għandu l-ġwienaħ miegħu l-alloġġ li jfakkarna illi time flies, il-ħin itir, il-ħin jaħarbinna kontinwament. U għandek l-idea tar-ramel li dejjem nieżel naqra illi qed il-ħin jaħarbinna u jiskappanna. Il-Perit Stephen Pullis spjegalna kif dan il-proġett jeħtieġ xogħol ma jaqta' xejn biex jassiguraw li l-proġett jiġi identiku għal dak li kien qabel minkejja li l-post kien beda jiddeterjora sew u tħansitra esperjenza qatti ta' vandaliżmu. L-ewwel nett tieħed pjanta normali f'termini ta' qisien, ritratti. Mela konna il-pjanta minn fuq, pjanta tal-faċċata, sections biex nuru l-oli, paragonat ma' bniedem u l-oli ovvjament b'mod metriku u anki sezzjonijiet minn ġol ħitan biex wieħed jifhem naqra ħjar fi xi konsisti, materjali x'inhuma. Ukoll tmur mbagħad tal-mappatura ġifieri id-deteriorazzjoni tal-faċċati, speċjalment f'dal-każ kien hawn deteriorazzjoni ta' diversi forum fejn ma stajniex insalvaw bil-mezzi li kellna, ġifieri ħafna drabi dawling li taqqat flimkien tinkolla xogħol ta' paċenzja. Kellna mbagħad bżonn noħolqu l-element mill-ġdid fil-workshops tal-ħaddiema tagħna. Il-proċess ġifieri jibqa' sejjer għal-restawr proprja u mbagħad eventwalment ikollna ritratti mill-ġdid tal-xogħol li sar u anki pjanti mill-ġdid tax-xogħol li sar. Dan il-proġett kien jeħtieġ fondi mill-Unjoni Ewropea biex ikun jista' jsir kif jispjegalna l-Minority Leader tal-Kunsill Lokali tar-Rabat Nazju Kazzar. Dan ġej minn żmien missirietna mill-antik, kien traskorat ħafna u ġie ċans fejn tkellimna bħala kunsill maqut li għad nara nitkellmu mal-awtoritajiet u mal-awtoritajiet tal-Knisja biex naraw kif nistgħu nirranġaw dis-sitwazzjoni li kienet fija. Dan ix-xogħol mistenni li jitlesta fix-xhur li ġejjin kif numru ta' ħaddiema qed jaħdmu fuq dan il-proġett jum wara l-ieħor.